Żbroff ieħor ta' ilma kontaminatu mniġġes fl-ibħra ta' pajjiżna din id-darba fil-baħar taħt dar il-Mediterran, propju fil-belt kapitali. Kien il-ħabta ta' satejn ta' wara nofsinhar ta' tlieta meta d-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali ħarġet notifika li reġa' kien hemm żbroff ta' ilma kontaminat fil-baħar taħt triq il-Mediterran fil-belt Valletta, żona li bosta familji beltin jinżlu jgawdu matul ix-xhur tas-sajf mal-familji tagħhom, baħar li qed jitqies bħala perikolus għall-awm. Din mhux l-ewwel darba li rajna żbroff ta' dan it-tip kif l-aħħar xhur rajna wkoll żieda ta' inċidenti simili, speċjalment f'żoni fejn hemm ammonti kbar ta' nies li preżentament qed jabitaw fihom. Fost il-lokalitajiet li seħħ dan it-tip ta' żbroff insibu żona ta' San Ġiljan, ta' Sliema, Birżebbuġa u San Pawl il-Baħar fost l-oħrajn. Jidher li anke wara xogħlijiet infrastrutturali li saru minħabba kriżi fil-popolazzjoni ta' pajjiżna, speċjalment fix-xhur tas-sajf fejn pajjiżna jospita l-eluf ta' turisti, xorta waħda qed ikollna każijiet ta' żbroff ta' ilma mniġġes li sussegwentament jaffettwa l-bajjiet tal-madwar. Min-naħa l-oħra fil-bajja kien hemm ukoll xorta ammont sostanzjali ta' nies li kienu qegħdin jgħumu. Presidenti mal-madwar jisħqu ma' dan l-istazzjon li għall-inqas jista' jkun hemm xi uffiċjali li jafżaw u jwaffqu lil dawn li ġejjin mill-awm, speċjalment turisti li jżuru bl-eluf minn tagħhom il-belt kapitali ta' pajjiżna. Boħrajn jgħidulna li impossibbli tiġbed ċerta nies ta' kwalità jekk fil-kapitali ta' pajjiżna qed ikollna każijiet ta' bajjiet imniġsa minħabba użu eċċessiv tal-infrastruttura ta' Malta.